Ariana's Magical Journey Online hija app edukattiva biex tiffaċilita t-tagħlim mill-edukaturi lit-tfal tagħna. Permezz din l-app żviluppata mill konsorzju Hybrid Optomechanical Technologies, it-tfal jitalmu suġġett tax-xjenza b'mod interattiv. Din l-app ġiet eżaminata bir-reqqa ma' tfal tal-iskola primarja f'Malta u mal-edukaturi. Il-professur Andre Xwireb spjega li permezz din l-app l-istudenti se jkunu qed isolvu set ta' logħob u bekk jitalmu dwar temi xjentifiċi. Enna biex niżviluppaw dal-app li parti minnu tejn l-tfal ta' età primarja, ġej tal-iskola primarja, jitalmu fuq kif per każu d-dawl jista' mhux biss x'kuluri għandu affarijiet, imma anke d-dawl jista' jimbotta l-affarijiet. Daniele Martin Farrugia, komunikatur ta' xjenza, edukatriċi u lettur fl-Università ta' Malta, qalet li din l-app tkompli tqanqal l-interess fix-xjenza. Bażikament din hija b'xejn din l-app tista' tmur fuq Google Play u tniżżilha b'xejn. Din l-app hija edukattiva għalfejn għaliex tiskopri it-tfal jistgħu jużawha biex jiskopru u jkunu kurjużi fuq ix-xjenza tad-dawl. Waqt it-tnedija tal-app edukattiva, il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana faħret il-mod innovattiv kif it-teknoloġija qed timmodernizza t-tagħlim tax-xjenza u tipprovdi għodda lill-edukaturi biex jgħallmu.